Natukom il-lejla tajba. Mis-santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqgħukom għal xandira diretta tal-Lezzju Divina fil-ħames ħadd ta' żmien qaddis tal-Għid. Il-lezzjo llejla sejra titwassal lilkom minn Dun Charles Buttigieg. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien ma' min qed jagħnim mal-kant fis-santwarju insegwu nkantaw flimkien l-ewwel innu. Min imur klim il-ħajja jinsab fik, inti bis fuq l-art jew fi skit ta' smewit mulejt tiegħek Salvatur. Jien darba fala sib tesor li ma jintemx bismim bil-mewt, kull ma għandi jimbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewa da tesor. Bismim bil-mewt, kull ma għandi jimbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewa da tesor. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu, nitolbuk tonfoħ fuqna l-Ispiritu tiegħek, l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-Verità, biex verament Ġesu Kristu jammar fil-qalb tagħna. Ejjew mulej narfu l-importanza tal-kelma tiegħek bħala triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbuk mulej Ġesu il-lejla f'din il-laqa tal-Lezzju Divina biex il-kelma tiegħek tkompli ddawwal lill-Knisja ġewwa Għawdex. Biex fil-waqt li l-parroċċi kollha qegħdin jarfu l-importanza tal-kelma tiegħek, ejjew issa din il-kelma tiegħek niċċelebrawha u npoġġuha fil-prattika ta' ħajjitna. Dan nitolbuk mulej bil-qawwa tal-Ispiritu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċiepli tiegħu, tħallux qalbkom titħawwad,
Emnu falla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu, Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu triq? Wieġbu Ġesu, jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu, Mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, li daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li għammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll għad jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien, u akbar minnhom għad jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Inti triq u l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk u nitgħallem minnek nagħmel dak li għalaj rid li tibqa' fija u jien nibqa' fik, ħalli nġorrok dejjem ġo fija. Int kont li għażiltni mhux għażiltek jien, tartni biex tibgħatni x'għandek kullimkien. Fuq il-pala ta' idejk ismi inti nqaxt, u għedni li waħdi inti ma tħallini qatt. Kemm il-darba jgħidulek int ma tlaqtni qatt, u dejjem tiġri warajja. Eġġeġ int lill-qalbi bħal ħuġiġa nar, biex intir bil-ħeffa ma' sinjal ta' jdejk. Meta nkun quddiemek ħarsim waħla fik, lest biex nisma' kelmtek u bil-qalbi mur nagħtik. Nixed minn qudjuti li inti Alla
Kelma tal-lejla ħuti tittamlilna kuraġġ. Ġesu irid iqawwi il-qalb tagħna li forsi tinsab imħawda. U Ġesu wkoll jagħtina ir-risposta tal-mistoqsijiet tagħna. Hekk ħuti s-silta li smajna l-lejla tal-Vanġelu, il-bidu tal-kapitlu 14, hija silta li tirrifletti mument partikolari ta' Ġesu. Ġesu għadu kif ħasel ir-riġlejn tal-Apostli u li ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Iħabbar it-tradiment wieħed minn dawk li huma qrib tiegħu iħalli l-ikla Ġuda biex propju ibijhom. Iħabbar ukoll iċ-ċaħdiet ta' Pietru, imma anke il-fatt li l-Apostli jabbandunaw lil Ġesu fl-iktar mument li huwa kellu bżonnhom. Il-mument ta' tbatija u t-triq tas-salib. U għalhekk dan huwa mument ta' kriżi tal-fidi. Għall-Apostli il-mumenti tal-glorja donnom sparixxew. Huwa mument ta' dlam, huwa mument tal-lejl. Ġuda ħareġ bil-lejl. U Ġesu qiegħed jinduna dan l-istat li fih jinsabu l-Apostli. Min jaf forsi Ġesu l-lejla qed jinduna wkoll bl-istat li fih aħna ninsabu. Qalbna imħawda, mimlija dubji, beżat, tensjonijiet. Imma propju Ġesu ħajamlilna kuraġġ. Ħanaqraw hekk propju ħuti l-ewwel parti ta' din is-silta tal-lejla li se naqsamha fit-tliet partijiet biex nagħmilha iktar sempliċi kemm jista' jkun. Ħanaqra l-ewwel 4 versi. Tħallux qalbkom titħawwad. Emnu falla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna amajjar. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom li sejjer nħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex nieħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer tafuha. Ġesu qiegħed jagħti kmand importanti lill-Apostli u lilna llejla, il-kmand tal-fidi. F'din is-silta tidwi ħafna drabi il-fidi. U l-fidi f'San Ġwan tieħu diversi sfumaturi. Mhux biss il-verb propju tal-fidi, fil-Grek għandna l-imperativ pisteute,
imma anke il-fatt li tara f'San Ġwan ifisser tara bil-qalb, bil-moħħ, kif ifisser il-verb Grik oraio. U anke il-verb taraf, ginosko. Fil-fatt, fis-silta li għandna llejla fejn Ġesu jitkellem milli tara, ma nsibux il-verb Grik blepo, tara blajnejn fiżiċi, imma għandna orao, tara blajnejn tal-fidi, blajnejn spiritwali. U għalhekk Ġesu il-lejla ħajamlinna kuraġġ permezz tal-fidi. Kemm importanti ħuti li fil-ħajja tagħna ikonna il-fidi. Kemm importanti ħuti li fil-ħajja tagħna nirriskjaw ftit għax aħna nibżgħu nirriskjaw fejn irridu, nirriskjaw falla. Fil-fatt wieħed Biblista della Poterie isejjaħ il-Vanġelu ta' San Ġwan bħala il-Vanġelu tal-fidi. U l-fidi hija interessanti f'San Ġwan għaliex imbagħad hija maġuna mal-imħabba u tiġi maġuna wkoll fil-preżenza ta' Alla fina. Fil-fatt din is-silta Ġesu jrid jurihom mill-bidu il-preżenza ta' Alla fil-qalb tagħna. Dan huwa t-tempju l-ġdid, dan huwa s-santwarju l-ġdid etern li ma jispiċċa qatt. Fil-fatt jekk taqraw il-Vanġelu ta' San Ġwan, naraw mal-ewwel l-eliminazzjoni tat-tempju tal-Lut, it-tempju tal-ġebel. Ġesu jkeċċi l-bejjija tat-tempju propju fil-bidu tal-Vanġelu wara t-tiġ ta' Kana. Għaliex? Għaliex San Ġwan irid juri li Ġesu ħajibni t-tempju fil-qalb tagħna. Il-Vanġelu San Ġwan mhux hekk jibda li bentalla sar bniedem u għammar fostna. Litteralment waqqaf it-tinda tiegħu fostna. U issa Ġesu se jwaqqaf il-preżenza tiegħu għaliex fl-Antik Testament it-tinda tal-laqa kienet tirriferi għal preżenza ta' Alla fost il-poplu, speċjalment meta kien fid-deżert. Issa din il-preżenza ta' Alla, tal-Logos, tal-kelma tal-Alla, tal-Immanuel, ħasseħ fina. U għalhekk aħna issa nsiru ħuti il-ġebel ħaj tat-tempju, kif jgħidilna wkoll San Pawl fl-Efesin, fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitlat f'tempju qaddis fil-mulej, fih intom ukoll fl-Ispirtu, tinbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. U għalhekk nistgħu nifhmu dak li wkoll smajna fit-tieni qari tal-liturġija tal-lum mill-ewwel ittra San Pietru. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura, jien inqiegħed f'Sion ġebla tax-xewka, magħżula u għażiża, min jemmen fiha ma jkollux għax jitħawwad. Għalikom mela li temnu dan huwa ġieħ. Ejjew għalhekk ħuti l-lejla nemnu tassew din il-ġebla għażiża Kristu biex bekk aħna
ikonna l-preżenza ta' Alla ġewwa fina. Hekk jgħidilna fil-fatt Ġesu fil-kapitlu 8 ta' San Ġwan, jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli. Mhux hekk biss, ġifieri mixjin fit-triq ma' Ġesu, imma narfu l-verità u l-verità teħliskom. Mela qegħdin ħuti nifhmu x'irid jgħid Ġesu lill-Apostli. Illi Alla tagħna, Alla huwa preżenti fostna, huwa preżenti fina. Alla tagħna huwa iktar qrib tagħna milli aħna tagħna nfusna. U din hija preżenza tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Dak li aħna se niċċelebraw ftit ġimgħat oħra, kemm permezz tal-festa tal-Pentekoste kif ukoll tal-festa tat-Trinità imbagħad tal-Ewkaristija. Mela qegħdin nindunaw ħuti kemm aħna verament insiru tempju ħaj tal-Ispiritu Santu. U importanti ħuti li aħna nozzu dawn it-tempji, dawn il-postijiet, il-knejjes tagħna, għax huma id-dar fejn hemm it-tabernaklu, l-iktar ħaġa prezzjuża u għażiża. Imma wkoll niftakru li aħna wkoll tempji ħajjin. Mhux hekk insiru xi aħna nirċievu l-Ewkaristija, insiru tabernakli ħajjin. U għalhekk irridu nagħtu każ ta' xulxin. Għalhekk kull wieħed u waħda minna huwa importanti, għaliex aħna nġorru lil Alla ġewwa fina. Ġesu jgħid fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Amajjar. Postijiet huma dawk l-amajjar fejn wieħed jgħix, fejn wieħed iwaqqaf it-tinda tiegħu. U Alla se jwaqqaf il-preżenza tiegħu fostna. Fil-fatt, anke fil-Grek, għal-kelma amajjar, hekk inħobb ngħidha minflok postijiet, għandna l-kelma monai, ġejja mill-verb meneo, li tfisser tibqa', ma mhux biss tibqa' biex tgħix. Bħalma qalu id-dixxipli ta' Emmaus lil Ġesu, ibqa' magħna mulej, għax issa sar il-ħin. Ibqa' magħna biex tgħix mulej. U verament il-mulej daħal fil-qalb tagħhom. Fuq kollox, Ġesu f'San Ġwan irid juri wkoll il-Ġesu għandu rabta unika mal-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Ġesu f'Ġwanni huwa Ġesu illi huwa Alla li sar bniedem. Mhux bniedem li sar Alla, Alla li sar bniedem. U din kien importanti li San Ġwan jenfasizza ħafna fuqha. Anke fl-isfond ta' meta jikteb il-Vanġelu tiegħu, meta bdew jimbtu diversi ereżiji anke dwar il-persuna ta' Ġesu. Kellek dik il-linja li kienet tħares lejn Ġesu bħala bniedem biss u mhux Alla.
il-linja tal-Lebjonisti u kellik il-linja tad-Doċetisti li kienet tara lil Ġesu bħala Alla biss imma mhux bniedem. U għalhekk it-tbatija ta' Ġesu fuq is-salib kienet biss apparenza, mhux veru Ġesu bata. Dawn kollu huma ereżiji li propju San Ġwan jeqridhom billi juri li Ġesu huwa tassew Alla u bniedem. Ġesu 100% Alla, 100% bniedem. Sar bniedem bħalna f'kollox ħuti minn barra id-dnub. U għalhekk qegħdin naraw issa fil-qari din ir-rabta ta' Ġesu mal-Missier, għalhekk f'San Ġwan Ġesu jgħid ħafna drabi jiena hu ego eimi, dik li Alla jgħid lil Mosè fuq il-ħoreb fis-siġra taqbad bla ma tinħaraq u Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan din jgħidha diversi drabi. Fil-fatt naqraw f'San Ġwan fil-kapitlu 4 fid-dialogu tiegħu mas-Samaritana. Jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Jiena hu la tibżewx x'in Ġesu iwaqqaf jikkalma l-baħar. Jien hu l-ħobż tal-ħajja. Jien hu d-dawl tad-dinja. Jekk intom ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom. Meta terfgħu l-bini l-bniedem allura tarfu li jiena hu. Qabel ma kien Abram jiena hu. Bat rajna l-ħadd li għadda. Jiena hu l-bib tan-naċ. Jiena r-raj tajjeb. Jiena l-qawmin u l-ħajja. Jiena d-dilja vera. U Ġesu llum ukoll se jgħidilna l-darb'oħra jiena hu. U għalhekk qegħdin naraw ħuti din il-Kristoloġija, jiġifieri din it-teoloġija marbuta ma' Kristu li turi li Ġesu huwa tassew Alla u tassew bniedem f'San Ġwan. Hekk ħuti wara li Ġesu jagħmel dan il-kuraġġ u jqawwi l-qalb lid-dixxipli tiegħu biex jemmnu fih, għandna żewġ reazzjonijiet. Għandna r-reazzjoni ta' Tumas u għandna wkoll ir-reazzjoni ta' Filippu. Dan huma ħuti ir-reazzjonijiet tagħna anke llum. U għalhekk ħaniġi għat-tieni parti issa tas-silta tal-lejla. Ħanaqra il-versi 5 sa 7. Tumas qallu, Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu, jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll il-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. L-objection ta' Tumas hija wkoll ħuti l-objection tagħna. Aħna ma nafux fejn inti sejjer. Imma din il-mistoqsija tirrifletti illi f'Tumas kien hemm ċertu insikurezzi. U ma kienx jaf fejn hu sejjer. U ma kienx għadu sab it-triq. U flimkien ma' Tumas forsi aħna wkoll il-lejla għadna ma nafux fejn aħna. Ma nafux fejn it-triq.
Forsi għadna imħawdin fid-deżert, fil-post tar-ramel ta' ħajjitna, fid-deżert fejn m'hemmx toroq. Kristu mbagħad mhux biss jagħtih risposta tal-lum, imma anke jurih it-triq tal-passjoni, it-triq tal-pjagi. Għaliex ħuti anke fil-pjagi tal-Knisja bħalma ra u mess Tumas il-pjagi ta' Kristu l-xoċ, anke fil-pjagi u fid-tbatija tal-Knisja aħna għandna naraw ukoll il-Kristu. U din għandha tkun ukoll it-triq tagħna. It-triq tas-salib hija t-triq tad-dixxiplu. Vanġeli oħrajn jagħtu importanza kbira lejn il-vjaġġ ta' Ġesu mill-Galilea għal Ġerusalemm, għax huwa il-vjaġġ tad-dixxiplu fit-triq tas-salib. U Ġesu kif iwieġbu għal din l-objection ta' Tumas? Tumas l-isem jfisser it-tewmi. Aħna wkoll tewmin miegħu, Aħna wkoll għandna l-insikurezzi tagħna. Mhux kapaċi nafdaw, maħniex kapaċi impoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla. Ara fil-Facebook kapaċi nirriskjaw u anke forsi xi drabi f'xi scam ta' email u nagħmlu xi froġa, imma f'Alla nsibuha bitqila biex nirriskjaw. Iva ħuti Ġesu qed juri lil San Tumas li huwa it-triq, il-verità u l-ħajja. Biex immorru għand il-Missier jridu nażlu lil Kristu li huwa it-triq, li huwa il-verità u l-ħajja. Dawn kollha huma bl-artiklu ħuti, jiġifieri it-triq hija ta' Ġesu, il-verità hija ta' Ġesu, il-ħajja hija ta' Ġesu. Ego eimi, he hodos kai he aletea, kai he zoer. Ħaniqaf fuq l-ewwel ego eimi li qal Ġesu, jiena hu it-triq. Interessanti li anke l-kelma Torah għandha x'taqsam mat-triq. Fl-Ebrajk għandna l-kelma derek, li mbagħad bil-Malti għandna l-kelma triq. It-triq hija ta' talim, it-triq hija li ddawwal. It-triq hija mhux waħda tal-asfalt, tat-tarmak, imma hija a conduct of life. U għalhekk insaqsu llejla jiena fil-ħajja tiegħi liema triq bagħad, it-triq tad-dinja jew nkella it-triq ta' Ġesu. Jiena qiegħed fit-triq tal-Knisja, bħalissa jsir dan is-sinodu. Anke l-kelma sinodu ġejja minn kelma triq. Sin, ħodos. Nimxu flimkien. Ma tassew mexxin flimkien, jew min ħarab il-qudiem u min għadu lura. Jew m'irdux nimxu flimkien. Fil-fatt l-ewwel insara kienu jissejħu triq, hekk insibu fl-Atti tal-Apostli, meta San Pawl kien qed jippersegwita l-insara, l-Atti il-kapitlu 9 vers 2.
u talbu jagħtih ittri għas-sinagoga ta' Damasku, San Pawl, biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib mixja fit-triq. Fit-triq mhix it-triq ta' Damasku, fit-triq jiġifieri il-moviment ġdid ta' Ġesu. Ġesu jgħid ukoll huwa l-verità. Illum ħuti ninsabu fi kriżi tal-verità. Jgħidu li l-ewwel telfa fil-gwerra hija l-verità, biex ikun hawn ħafna fake news. Imma wkoll għandna kriżi tal-verità fir-relazzjonijiet tagħna, fir-relazzjonijiet tal-familji, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ir-relazzjonijiet tagħna forsi huma ipokriti. Fil-fatt il-kelma Griega għal-verità hija aletheia. Għandek l-alfa privattiva u leteo li tfisser xi ħaġa moħbija, ma moħbija bingan biex tqarraq. U għalhekk il-kelma aletheia hija xi ħaġa mingħajr erq. Sa Alla huwa mingħajr erq. Allura Alla huwa l-verità. Missier il-gideb huwa x-xitan. Mela fix-xitan m'hemmx verità. U Ġesu qed jgħidilna jiena ego eimi he aletheia, jiena l-verità. Din tidwita spiss fil-Vanġelu ta' San Ġwan, insibuha 45 darba, kważi n-nofs li nsibu fil-Ġdid Testament kollu din il-kelma verità. U l-verità mhix xi ħaġa ħuti tam, bħalma qal Pilatu l Ġesu, x'inhi l-verità? Il-verità hija persuna. U għalhekk jiena meta nħares lejn il-mera u ngħid jiena il-verità, jiena l-mod ta' kif qed ngħix tassew il-verità. Ħafna minna jgħixu ħajja doppja. U għalhekk nitolbu lil Alla biex jilliberana minn din l-apparenza, minn din l-ipokrisija. Għalhekk imbagħad nitfarku għax nindunaw li maħniex il-verità li aħna din naħsbu li aħna. Ġesu jgħid ukoll jiena il-ħajja. U l-ħajja ħuti mhix il-ħajja bioloġika. Li kieku fil-Grik għandna l-kelma bios, bioloġija. Għandna l-kelma zoe, ego eimi, hezoe. Tfisser il-ħajja ta' dejjem. It-triq ta' Ġesu hija triq fil-verità għal ħajja ta' dejjem. It-triq għalhekk hija triq għaliex tibda minn x'imkien u tħares lejn x'imkien. Triq li ddur dawra u tispiċċa lura fl-istess post mhijiex triq. U għalhekk Ġesu qiegħed juri lill-Apostli li huwa triq, il-verità u l-ħajja. U din hija risposta li Ġesu jagħti lil Tumas. Għaliex Tumas huwa dak il-bniedem li għadu ma sabx it-triq. Fil-fatt jivverifika dan kollu meta Ġesu jidher l-Apostli.
u jgħid jien irid nara l-pjagi, jien irid immisshom. Niġu issa ħuti għat-tielet parti u l-aħħar waħda. Il-versi 8 sa 12. Mhux se naqrahom kollha, imma se naqra dak li huwa importanti. Qallu Filippu mulej urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili ra l-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Emnuni jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Il-figura ta' Filippu hija figura interessanti. Filippu huwa dak l-apostlu li ismu huwa purament bil-Grek. L-isem ta' Filippu jfisser wieħed li jħobb iż-żwiemel bil-Grek. Filippu kien missier Alessandru l-Kbir. Filippu kien bniedem f'kultat mal-kultura Griega, ma' dik pagana. Kien il-bniedem illi wassal lil Natanjel Bartilmew biex jintaqa' ma' Ġesu. U fil-fatt qallu sibna li dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti. Ġesu minn Nażaret bin Ġuseppi ejja wara. Lil Natanjel qallu ejja wara, imma lil Ġesu għamlu din l-objection. Urina l-missier. Inti jekk rajt lil Ġesu Filippu ma kontx qed tara lil Alla. Dan huwa ħuti l-iżbal li nistgħu aħna nagħmlu. Aħna li issa mitla tal-kelma tal-Alla, aħna li sibnija triq, imma forsi il-kuntatt tagħna mad-dinja, mal-kultura tad-dinja, qed itellifna milli naraw aħjar. Itellifna milli naraw aħjar lill-Alla. L-esperjenza ta' Filippu hija l-esperjenza tagħna li għandna bżonn naraw tas-sew bid-dawl tal-fidi. U f'Ġesu naraw tas-sew l-Immanuel, is-Salvatur. Filippu huwa dak ukoll li mhux biss wassal lil Natanjel għal Ġesu, imma anke wassal lil Griegi għal Ġesu. Hemm dak l-episodju interessanti meta xi Griegi kellmu lilu sinjali kien jaf bil-Grek biex jinqeda bħala medjatur ħalli jiltaqgħu ma' Ġesu. Għandna wkoll ħuti din sejħa biex aħna wkoll inresqu iktar persuni lejn Ġesu. U ngħidulhom ejjew waraw. Din hija missjoni importanti ħafna anke fil-Knisja ta' Għawdex li qiegħda titkompli tiżżejjen diversi kulturi u tan-nies barranin fostna. Ġesu ir-risposta li jagħti lil Filippu hija waħda ċara. Min ra lili ra lill-missier. Hawnhekk qegħdin naraw Ġesu u l-missier
huma ħaġa waħda. Dak li għattilkom fil-bidu. Li Ġesu huwa 100% Alla u 100% bniedem. U Ġesu jgħidilna jekk aħna għandna din il-preżenza ta' Alla ġewwa fina, aħna nagħmlu l-opri ta' Alla. Għaliex jekk aħna għandna din l-esperjenza ta' Alla ġewwa fina, ma nistgħux ħuti nżommuha għalina nfusna, anzi ikun dnub, imma jridu naqsmuha mal-oħrajn. Irridu naqsmu din il-fidi li Ġesu jixtieq iqawwi qalb tagħna mal-oħrajn. U għalhekk ħuti s-silta li smajna l-lejla tal-ħames ħadd tal-Għid hija s-silta li trid verament tħarrikna permezz tal-fidi. L-ewwel nett jekk għadna ma sibniex it-triq u t-tieni biex nimmaturaw fil-fidi tagħna. Fil-fatt, is-silta tal-lejla għandha 7 referenzi ta' fidi għal missier u 7 referenzi ta' fidi għal Ġesu. Importanti għalhekk ħuti illi permezz ta' din il-kelma ta' Alla li qed twaslilna l-lejla, aħna li forsi l-qalb tagħna mħawda, nimtlew b'dan il-kuraġġ li qed jagħmlilna Ġesu. U se jkompli jagħmlilna kuraġġ Ġesu. Mhux biss se jgħidilna li hu l-missier ħaġa waħda, ma kif se naraw fil-ġimgħat li ġejjin li ħajbedilna id-difensur, l-Ispiritu Santu, li jfakkarkom f'dak kollu li qedtilkom jien. Nagħla biħsieb ta' Sant Wistin li jaqgħad iż-żmien ir-Randan, l-40 jum ta' żmien ir-Randan ma' dan il-50 jum sa' Pentekoste. Sant Wistin jgħid hekk: intom il-qamħ ta' Kristu li fi żmien ir-Randan permezz tal-kelma ta' Alla ġejtu mitħuna u sirtu tqiegħ. Fil-lejl qaddis tal-Għid li Sant Wistin sejħilha il-velja tal-ġejjel kollha, fil-lejl qaddis tal-Għid bl-ilma tal-Magħmudija sirtu għaġna. F'lejt il-50 fil-Pentekoste bin-nar tal-Ispiritu Santu ġejtu moħmija u sirtu ħobs, Ewkaristija. Ejja ħuti għalhekk din l-Ewkaristija li ssir ħaġa waħda fil-qalb tagħna, din il-preżenza ta' Alla naqsmuha mal-oħrajn. Bil-kelma ta' Alla, biċ-ċelebrazzjoni tal-kelma ta' Alla, bil-liturġija u fuq kollox bid-djakonija.
nqumu bil-wifqa. Missirna inti fislewi itades lisem tiek itades lisem tiek titisat late ikuna kitvitinti ikuna kitvitinti semai dafon Ningrazzjawk mulej ta' dan il-kuraġġ li tajtna llejla permezz tal-kelma tiegħek. Il-kelma tiegħek li hija triq, il-kelma tiegħek li hija l-verità, il-kelma tiegħek li hija l-ħajja ta' dejjem. Amen mulej li permezz ta' din il-fidi li inti tridna li jkollna fil-qalb tagħna aħna wkoll nuruha lill-oħrajn u lid-dinja kollha biex id-dinja kollha temmen fik. U għalhekk nitolbu il-barka tiegħek permezz tal-kelma tiegħek. U jberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Tu sei via, sei verità. Tu sei la nostra vita, camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Ci raccogli nell'unità. Dak l-innu sabiħ, Jesus Christ, you are my life. O Ġesu inti tassew il-ħajja tagħna, dak illi kif smajna spjegat tajjeb illum turina il-wiċċ veru tal-Missier.
Niġu fit-tmiem ix-xandira diretta tal-lejla mis-Santwarju ta' Pinu, Lectio Divina għal 5 ħadd tal-lejt minn Dun Charles Buttigieg. Infakrukom illi qabel naslu għax-xandira li jmiss bħallum ġimgħa, matul din il-ġimgħa fid-Djoċesi ta' Għawdex sejra sseħħ ġrajja importanti għall-Knisja f'Għawdex. Id-Djaknu Matthew Bajada mill-parroċċa tal-Arb se jiġi ordnat presbiteru, saċerdot fil-katedral ta' Għawdex, għalhekk aħna inwaslulkom permezz tal-mezzi soċjali u anki fuq il-televiżjoni permezz ta' Shake Television l-ordinazzjoni presbiterali mill-katedral ta' Għawdex nhar il-ġimgħa 12 ta' Mejju fis-6:30 ta' filgħaxija. Mentri lejliet bitħejja il-velja ta' talb mill-ground tas-Seminarju Minuri fil-Belt Victoria titwassal ukoll fuq il-paġni tagħna ta' Facebook u YouTube il-ħamis 11 ta' Mejju fit-8 ta' filgħaxija. Ejjew nitolbu għal dan il-kandidat għall-ordinazzjoni presbiterali Ħuna Matthew Bajada. Mill-bqija ma tfadlilna xejn, skużawni ħlief nirringrazzjawkom u nagħtukom il-lejla it-tajba. Insellmulkom.